Kas li seħħ il-ħadd wara nofsinhar fl-imsida tefadaw fuq esperjenzi li għadhom jgħaddu minnhom persuni trans fis-soċjetà tagħna. Tkellmet ma' News Raquel li qed issostni li meta marret tixtri żewġ pastizzi wara ġurnata xogħol kienet insulentata minħabba l-orjentazzjoni sesswali tagħha. Fuq Facebook spjegat kif raġel li kien ħdejn il-ħanut għalilha biex minflok pastizz tieħu sausage roll. Dik il-kelma żejda u mhux flokha nbidlet fi ġlieda wara ġurnata xogħol qabel suppost qabdet tal-linja. Jiena ġifieri minix ħaniġi imsawta għall-ebda mod, ma rajt ġejt abbużata mentalment, fiżikalment u kull tip ta' abbuż li jeżisti, jiena mhu ħanħalli l-ħadd u ma nagħti ċans il-ħadd f'ħajti qed ngħidlek li jerġa' jabbuża mis-sitwazzjoni tiegħi. Fost ir-reazzjonijiet għall-inċident kien hemm dak tal-Malta Gay Rights Movement, l-MGRM. Elix Karwana, uffiċjal ta' din l-organizzazzjoni, stqar kif sfortunatament dawn l-inċidenti mhumiex każijiet iżolati daqskemm naħsbuhom. Sfortunatament dawn l-inċidenti jsiru u ma nkunux nafu bihom. Għax ħafna mir-rapporti qatt ma jaslu għand il-pulizija jew qatt ma jaslu għand l-MGRM, imma jien bħal persuna trans naf illi sħabi pereżempju kienu Paċevil u ġew attakkati, kienu l-MTV u ġew attakkati. Ġifieri sfortunatament il-liġijiet qegħdin hemm imma l-mentalità fil-poplu għadha ma nbidlitx. Mistoqsija dwar li x'mamlitx rapport lill-pulizija, Raquel qalet li ma kienx l-iskop li tagħmel ħsar lil din il-persuna u żiedet li ma tantx tixtieq terġa' tmiss maqrati. Saħqet li tkellmet bilan li s-soċjetà tifhem li mhux kollox wartu żgħar anki jekk pajjiżna għamel qabża l quddiem favur drittijiet tal-persuni LGBTIQ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.